Min studju li sar ma' aktar minn 17,000 tifel u tifla ta' 8 snin minn madwar 16 il-pajjiż, it-tfal Maltin huma dawk li l-aktar jqattaw ħin jieħdu pjaċir fil-kumpanija ta' familthom u t-tieni l-aktar li jqattaw ħin jieħdu pjaċir ma' sħabhom. It-tfal f'Malta huma t-tielet l-aktar tfal sodisfatti bl-affarijiet materjali li għandhom. Mir-rapport imħejji minn Jacobs Foundation irriżulta li 98% ta' tfal Maltin għandhom televiżjoni d-dar u ħwejjeġ tajbin, 93% għandhom aċċess għall-internet u karozza fil-familja u 90% ta' tfal għandhom kompjuter. Malta klassifikat fit-tielet post ukoll meta tfal kienu mistoqsija jekk humiex sodisfatti bi sħabhom. Iżda Malta waqgħet lura fuq smoħra relatati mal-ambjent tad-dar u l-familja u l-postijiet fejn it-tfal jistgħu jmorru biex jiddevertu. Ma' 802 tfal Maltin li parteċipaw fis-survey, 65% ta' tfal iħossuhom siguri fid-dar tagħhom, iżda 38% biss qalu li għandhom post kwiet id-dar fejn jistgħu jistudjaw. Ir-relazzjoni ta' tfal Maltin mal-ġenituri tagħhom jidher li hija waħda tajba. Fil-fatt 55% ta' tfal qalu li għandhom ġenituri li jisimgħu x'għandhom xi jgħidu, filwaqt li 58% jħossu li l-ġenituri jitrattawhom b'mod ġust. Is-sitwazzjoni l-iskola hija waħda pożittiva wkoll. Il-Maltin kienu s-seba' l-aktar tfal li qalu li huma kuntenti l-iskola, b'59% jgħidu li jħobbu jmorru l-iskola iżda jidher li huma l-bniet li l-iktar li qablu. Dan fil-waqt li 64% ta' tfal jħossu li l-għalliema jagħtu każ x'għandhom xi jgħidu, jitrattawhom tajjeb u saħansitra li jħossuhom siguri l-iskola.